Sì, guarda, lì al di là il bene, l'ufficiale e l'ufficio del primo ministro, incluso il primo ministro Robert Abela, o la signora Lydia Abela, dver come l'artist of Charles Scicluna, le finchema l'is of ausiliario Joseph Gallia, cormi amlu zjara f'Kastellja. Fl-ufficio fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet, l-artist of Scicluna għamel talba speċjali li tirrifletti rifletti propju dan il-post fejn kontinwament jittieħdu d-deċiżjonijiet tal-pajjiż. Wara li bierek li l-uffiċjali tas-Segretarjat tal-Prim Ministru, l-Arċis of Scicluna u l-Is of Gallia Kurmi kellhom taħdita informali ma' l-Prim Ministru dwar il-ġrajiet kurrenti fil-pajjiż. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Abela u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn iltaqgħu ma' ħaddiema fil-qasam tal-kura primarja fiċ-Ċentru tas-Saħħa ta' Raħal Ġdid. Bħala miżura ta' prekawzjoni huma sellmu lill-ħaddiema minn barra irringrazzjawhom u appellaw lill-poplu biex jirrikonoxxi ħidmiethom iżjed billi jisimgħu mill-istruzzjonijiet mogħtija mill-awtoritajiet tas-saħħa. Dr. Abela u Dr. Fearn tkellmu ma' uħud mill-ħaddiema u sellmu wkoll lill-ħaddiema li baqgħu fiċ-ċentru tas-saħħa li ħarġu jittawlu mit-twieqi messaġġ bil-kitba fuqhom, messaġġ bil-kitba fuqhom stay home, stay safe. F'momenti partikolari dawk preżenti jnaqdu f'ċabċipa ta' ringrazzjament u ta' solidarjetà lejn xulxin u lejn il-poplu Malti Għawġi tal-kooperazzjoni tiegħu.